Kienet għawma sabiħa li ġabet magħha sfida kbira, iżdi esperjenza li ma jien ħaninsaqat. Hekk saħqet ma' News is-Sinjura Michelle Muscat li s-Sibt li għadda rnexxiela teleb l-isfidi li ġabu magħhom l-elementi tan-natura u 12 kilometru mill-Qawra sal-bajja tal-Għadira. Minkejja li t-temp ma kienx wisq favorevoli bil-baħar minn moderat għal qawwi u r-riħ forza 5, is-Sinjura Muscat qalet li la darba ma kienx hemm twissi oħra għall-għawwiema sabiex ma jinżlux jowmu, b'wiċċha minn quddiem hija kienet lesta biex taffaċċja l-isfida illi kienet ser iġib magħha din l-għawma b'risq nobli. Jiena għadt la filgħodu ma kien hemm l-ebda avviż, mela ħanippruva. Laqbist u bdejta konna flan nispiċċa. Despite li ħadet li aktar ħin, ġifieri kont ġamil ta' darbtejn qabel u kien force 5. Allura kelli ġen biex nasal ħalli ma jerġax ikompli jiżdied iktar milli kien qawwi. Once li jiena bist, I never thought li nitla. Ġifieri noħodha bil-pass tiegħi, il-pass kien ifisser li ma nieqaf qatt, ġifieri ma waqaft qatt. Bid-tbissima fuq fomma s-Sinjura Muscat qalet illi minkejja li l-għawma ħaditilha aktar ħin minn dak skedat fiż-żewġ provi li għamlet, xorta waħda ma qetgħetx qalba u l-istess għandu jkun għal dak l-individwu li jkun għaddej mid-diffikultajiet li ġib magħha l-ħajja. Anke bħala għawma għalkemm kont preparata li nagħmel nbiddel strokes differenti u kont trejnjata li narranġa li l-nifsi u nom b'modi diversi. Tant kien hemm kurrenti qawwijin li spiċċajt kważi dejjem l-istess teknika. Li stress kbir fuq dari, stress kbir fuq saqajja u idejja, imma kuntenta li rnexxieli nagħmilha u forsi wkoll li nkun eżempju biex min ikun qed jaqta' qalbu fil-ħajja jagħmel kuraġġ. Mistoqsija dwar il-pass li jmiss, is-Sinjura Muscat indikat li jaf ikun hemm kunċett differenti. Issa l-ħadd 12 kilometru, naħseb huwa distanza twila. Forsi issa mis-sena dilalaw naraw nagħmlu x'kunċett differenti u nowmux b'mod differenti. Il-flus kollha li ser jinġabru mill-isfida Rock to Rock se jmorru bris it-tfal li ser jirrappreżentaw lil Malta fl-Olimpjadi Speċjali f'Abu Dhabi, kif ukoll bris Il-Fondazzjoni Richmond fejn l-ewwel 50,000 euro se jmorru bris din il-Fondazzjoni illi għandha proġett li tejjeb l-istruttura tad-dar illi tilqa' fiha tfal li għaddejjin minn problemi ta' mġiba kif ukoll emozjonali.